Nhar it-tlieta ta' Lulju li ġej il-Palazz tal-Girgenti se jkun qed jerġa' jiftaħ il-bibien tiegħu għall-pubbliku għal serata mill-isbaħ ta' mużika rikka mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali fil-kunċert tal-karità A Night at the Palace. Konferenza tal-aħbarijiet mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela spjegat kif għal darbohra permezz ta' dan l-avveniment li hu bla ħlas se jkunu qed jinġabru fondi għal-għan filantropiku din is-sena għas-settur tas-saħħa mentali. Snin preċedenti ġbarna il-fondi għas-santwarji tal-annimali u hemmhekk tajna diversi għajnuna lis-santwarji li jagħmlu xogħol imprezzabbli. Din is-sena xtaqna illi l-fondi miġbura mill-pubbliku li jattendi imur propju għas-saħħa mentali fejn se nkunu qegħdin niġbru flus għal programm Strong Minds illi jitħaddem minn Special Olympics. Lan tiegħu dan il-programm hu illi jipprepara lill-atleti tagħna mentalment, jagħtihom l-għodda neċessarja biex iħossuhom b'saħħithom mhux biss fiżikament iżda anke mentalment meta jmorru biex jipparteċipaw fid-disċiplini sportivi relattivi. Il-kap eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Valessa Manġon, saħqet li l-kunċert ta' din is-sena se jkun kemm xejn differenti, hekk kif it-tema se tkun The Sound of Cinema, b'mużika mill-film Gladiator, Midnight Express u oħrajn. Din is-sena ddeċidejna li mmorru